Irritorna l-ispettaklu fil-Port il-Kbir tal-Valletta Pageant of the Seas, wieħed mill-avvenimenti kulturali ewlenin tas-sajf. L-avveniment li se jittella l-ġimgħa fl-24 ta' Lulju se jitrasforma l-Port il-Kbir f'park li jilqa' lill-pubbliku burja mużikali interattiva b'atmosfera vibranti u spettakli prinċipali, kif spjega l-kap tal-produzzjoni l-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta l-VCA, Daniel Chappara. Kollox ħajibda fit-8 ta' filgħaxija fejn ħajkun hemm tikka banda ħatibdaw isfel f'xatt il-barrieri fejn ħatkun qed tilqa' lin-nies fil-Valletta Pageant of the Seas u mbagħad isu għad-disa jibda x-show fuq il-baħar ħajkun qed jingħalaq il-port fit-8:30. Ħajkonna dajjes, ħajkonna dajjes ta' qluħ kbar u żgħar, ħajkonna kajaks li jixelu bil-lejl. Il-banda tirritorna wkoll fuq il-baħar. Ħajkonna luzzu bil-banda wkoll. U wara din il-koreografija ta' bċejjeċ tal-baħar se jkollna mbagħad il-lasers, ħajkonna fontani minn Aquatic Show, kumpanija Franċiża, u mbagħad ħanalqu bi spettaklu ta' nar sinkronizzat flimkien mal-fontani u l-lasers. Dan l-avveniment li jsir kull sentejn jittella mill-VCA b'appoġġ ta' Visit Malta. Iċ-ċermen tal-Aġenzija Jason McAuliffe ħeġġeġ l-attendenza tal-pubbliku għal dan l-avveniment. Se tagħti spettaklu uniku lil jiena ngħid sa twaħħax il dak kollha li se jkunu qegħdin jattendu għal dan l-ispettaklu ta' sija u 3 kwarti madwar ix-xatt tal-Port il-Kbir b'mod speċjali min-naħa tal-Is. Valletta Pageant of the Seas jibda l-ħabta ta' 8 ta' filgħaxija u jibqa' għaddej sa tard bil-lejl. Naturalment wieħed jappella lill-pubbliku lill-popolu biex jaħsib kmieni il għaliex flimkien mal-familji tagħhom se jkunu qegħdin jaraw spettaklu uniku li jibqgħu jiftakruh. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija Turizmu Carlo Micallef iddeskriva dan l-avveniment bħala eżempju mill-aqwa ta' xorta ta' esperjenzi awtentiċi u kulturali ta' livell għoli li jkomplu jollu l-kwalità tal-offerta turistika ta' Malta. Il-Ministru għall-Arti, l-Kultura u l-Wirt Nazzjonali Melkin Pola Ġużgalja qal li l-Port il-Kbir mhux biss xhieda tal-istorja tagħna iżda huwa spazju ħaj li jkompli jiġbor flimkien lill-komunità, lill-familji u lill-viżitaturi f'esperjenzi kulturali ta' kwalità. Saħaq li l-Gvern se jibqa' impenjat li jinvesti f'avvenimenti li jagħmlu l-kultura aktar aċċessibbli għal kulħadd.